Il-membri tal-Gvern fuq il-Kumitat Permanenti dwar is-saħħa ma jsibu ebda oġġezzjoni li ssir laqgħa ta' dan il-Kumitat Parlamentari biex tkun diskussa il-kwistjoni tal-bini tal-emerġenza f'Mater Dei. Iżda dan għandu jsir wara li jkunu magħrufa il-fatti brabta ma' dan il-każ. Dan intqal fittra tad-deputat Grek li huwa chairman tal-istess kumitat. Grek qed iwieġeb għat-talba tad-deputat Claudio Grek u Michael Gonzi. Grek u Gonzi jridu li ssir id-diskussjoni qabel ikunu magħrufa l-fatti kollha. Fis-stqarrija tal-Gvern ta' Malta kien spjegat li l-aħbar żvelata fil-jiem li għaddew dwar kwalità inferjuri tal-konkrit fil-kolonni tad-Dipartiment tal-Emerġenza tixet il-bżonn għal investigazzjoni urġenti kemm mill-Pulizija kif ukoll mill-inkjesta esterna. Fil-fatt nhar il-ħamis inħatar bord immexxi mill-imħallef Emeritus Filip Xiberras li għandu jmexxi l-inkjesta. Dan biex isiru magħrufa d-dettalji kollha meħtieġa dwar kif saru l-affarijiet fil-passat waqt il-bini tal-istess sptar. Il-Gvern qal li b'dawn id-dettalji mbagħad għandhom ikunu analizzati l-konsegwenzi kriminali u ċivili tal-każ filwaqt li tintrefa' responsabilità politika, teknika u kummerċjali li jkun hemm bżonn. Kompla jingħad li huwa f'dan il-kuntest li l-Parlament imbagħad għandu jiddiskuti l-każ. Il-Gvern qal li dan għandu jsir f'ġieħ it-trasparenza u l-kontabilità. Kopja tal-ittra ntbagħtet lill-Speaker tal-Parlament lill-Awditur Ġenerali u l-Kummissarju tas-Saħħa.